Raġel aktar x-Taljan kmin is-sibt fil-ogħdu waqaf xaft ta' blok ta' appartamenti f'San Pawl il-Baħar. L-inċident saħħa l-ħabta tal-erba' fil-ogħdu fit-triq l-Art Snell f'San Pawl il-Baħar. Ir-raġel waqgħu li ta' madwar sular. Ma l-pulizija waslu fil-post kellhom jissejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili li damu madwar tliet kwarti biex irnexxilhom itellgħu lir-raġel mix-xaft illi immedjatament ittieħed l-isptar Mater Dei. Turist sofra ġrieħi gravi wara li qabeż il-baħar fil-lido tal-lukanda Redisin Blu iżda minn flok spiċċa jaħbad rasu mal-blat. Il-każ seħħa l-ħabta tas-setgħin u nofs tas-sibt wara nofsinhar b'ambulanza tissejjaħ fil-post u l-vittma jittieħed lejn l-isptar Mater Dei għal kura. Fortunatament ħadd ma weġġgħu ma kinux irreġistrati ħsarat meta ferra minn siġra waqgħet għat-triq fin-naxxar. Il-każ seħħa l-ħabta tan-nofsija tas-sibt wara nofsinhar fit-triq il-parroċċa li hija t-triq ta' maġenp il-Knisja tan-Naxxar. Konsegwenza ta' dan it-triq kellha tingħalaq għat-traffiku u l-uffiċjali ma ħallewx lanqas persuni jgħaddu miż-żona. Dan sakemm fuq il-post membri tal-Protezzjoni Ċivili wettqu ħidma biex il-frijej li kienu qed jagħlqu t-triq jitneħħew u jkun żgurat li m'hemmx aktar periklu. Parti mill-Promenade ta' San Ġiljan quddiem il-Knisja tal-Madonna tal-Karmlu inħalqet għal pubbliku minħabba biża li tista' ċċedi. F'miżura msejħa bħala waħda ta' prekawzjoni ingħati li kienu l-periti ta' Infrastructure Malta li nnutaw bil-periklu fl-istruttura u issa se ssir investigazzjoni dwar x'wassal għal dan. Fil-waqt li se ssir ispezzjoni tal-istrutturi kollha ta' dan il-Promenade u ta' oħrajn bħalu, mistennija tibda ħidma biex din l-istruttura ta' kolonni u arkati merfuqa fuq il-baħar tiġi rranġata u imsaħħa mill-aktar fis.